Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għadu involut f'6 kumpaniji. Dan minkejja li qabel ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista kien iddikjara li b'mod immedjat li kif jiġi elett kap kien se jirreżenja jew ibieħ kull sem li għandu f'entitajiet privati u ta' negozju. Il-Gazzetta kulħadd żvelat kif Delija għadu involut f'kumpaniji ta' kostruzzjoni, trusts u anki f'negozju tal-inbit. Matul is-sajf li għadda Delija kien għamel kruċjata dwar il-fatt li huwa mhux se jkun qed ifittex l-opportuniżmu politiku u għalhekk kien se jirreżenja u jinħall mis-sem tiegħu f'negozji differenti. Kull fejn għandi kumpanija tas servizzi jiena ħanbih l-isma tiegħi għax fis-settur tagħna għandek kumpaniji li huma kumpaniji proper bix shareholding bl-azzjonizmu. Dawk ħanbihom b'mod assolut appena tiġa ftemt il-mekkaniżmu mal-kollegi tiegħi, ovvjament ma rridx imweġġa' kollegi tiegħi sħabi azzjonisti u ħanbih l-istess bħala avukat jiena mhux se jkolli aktar x'naqsam jekk ningħata din il-kariga ma' ebda attività kummerċjali. Biex niftehmu, ġifieri Selling of shares. Għax kien hemm minnhom shares u minnhom partnership. F'tal-partnership ma jgħidulhomx shares. beħ ta' shares ħatamel. Fejn għand il-kumpanija nbeħħ ix-shares, fejn għand il-partnership noħroġ mill-partnership. Għax ditta legali ma jistax tkun kumpanija bil-liġi, tkun partnership. Hemmhekk jiena rrid nitlaq hemmhekk ukoll. Qed tifhem għalfejn mhux opportuniżmu? Minkejja din id-dikjerazzjoni u oħrajn li Delija għamel biex lin-nies ibiħħilhom l-idea tal-mod ġdid, 6 xhur wara li ġie elett kap, nies fil-kuruturi tal-istamperija sostnew mal-Gazzetta kulħadd li Delija ma żammx kelmtu. Fil-fatt kienu l-istess nies fl-istamperija li okrithom għajnhom dwar Delija għaliex dan ftit li xejn qed jersaq lejn id-dar ċentrali u minflok qed jibqa' għaddej bix-xogħol privat tiegħu. Mir-riċerka li saret fuq ir-Reġistru tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji sar magħruf li Delija għadu reġistrat bħala azzjonist f'6 kumpaniji. Huwa għadu azzjonist f'Equitas Management Limited u Equitas Trust and Fiduciary Limited. F'dawn iż-żewġ kumpaniji msemmija hemm rabta mad-ditta legali li jaħdem magħha bħala avukat u li kien qal li kien idaħħal €210 fis-siegħa. Adrian Delija għadu wkoll attiv kumpanija li tinsab fis-suq tal-inbit imsejħa Carnaby Limited. Dan fil-waqt li għandu sem żewġ kumpaniji oħra jiġifieri Evolve Consultancy Limited u Frankef Limited. Ir-Reġistru tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji juru wkoll il-kap nazzjonalista għadu attiv ukoll f'Patience Developments Limited, kumpanija li fiha hemm involut Eucharis Bajada. Din l-aħħar kumpanija kienet fil-qalba tal-legazzjoni serji minn Daphne Caruana Galizia. Qabel inqatlet Caruana Galizia kienet qalet li Delija kellu kont f'Barclays International f'Jersey fejn fih kien jirċievi eluf ta' flus fuq kirja ta' proprjetà f'Soho, Londra li kienet tintuża l-prostituzzjoni. Il-kap nazzjonalista jiffaċċja bosta kritika fost l-oħrajn anki dwar id-dejn ta' aktar minn €80,000 li għandu mad-Dipartiment tat-Taxxa. Fil-fatt diġà mar lura minn kelmtu meta għadu ma ġiex paċi ma tat-taxxa hekk kif kien qal li sal-aħħar tas-sena li għaddiet kien se jagħmel dan. Iżda l-ġimgħa li għaddiet il-Gazzetta The Sunday Times żvelat ukoll li fil-waqt li għadu ma ħallas l-eluf ta' euro f'dejn li għandu ma tat-taxxa jrid jixtri proprjetà oħra fis-Siġġiewi.